Minkejja l-pandemija COVID-19 u t-talbiet tal-awtoritajiet tas-saħħa biex jiġi evitat il-ħruġ u l-kuntatt man-nies, l-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta ħasbet illi tella għal sena oħra il-Valletta Green Festival. Iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta, Jason McAuliffe, qal li l-5 edizzjoni tal-Valletta Green Festival tikkonsisti esklusivament mill-infjorata fi Pjazza San George. Din se tkun qed tixxandar fuq l-internet permezz ta' live streaming bejn is-7 u l-10 ta' Mejju. L-infjorata kuljum matul il-ġurnata u anke bil-lejl se tkun tista' titgawda permezz ta' siti soċjali fuq il-medja, permezz ta' live streaming, permezz ta' kameras li waħħalna apposta hawnhekk fuq il-faċċata tal-Palazz tal-Gran Mastru biex il-pubbliku xorta waħda jgawdi l-infjorata li tantija popolari fl-aħħar 5 snin. Xogħol l-artista Lisa Marie Kaller u ispirata mid-disinji ta' Fjuri u l-Forum tal-Art Nouveau, l-infjorata bl-isem ta' Biodiversity titfa' dawl fuq il-biodiversità, it-tema tal-Valletta Green Festival għal din is-sena. Il-Ministru José Herrera qal li permezz tal-live streaming il-pubbliku ġenerali xorta se jkun jista' jgawdi dan l-ispettaklu minn daru. Intant is-Sur McAuliffe esprima l-fema li l-ħajja fil-belt tirritorna għan-normal fi żmien qasir. Determinati illi l-ħajja li kien hawn fl-aħħar 3 snin fil-Belt Valletta tirritorna lura bil-mod fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin.